5 artisti li stħarġu 5 temi differenti qed jidħlu fid-dialogu bejniethom bis-saħħa tal-kuratur Fin Spriffa. F'din ir-rokna inwasslulkom tarif dwar proġetti individwali u sinerġija li tinħoloq bejniethom. L-exhibition jisimha Tnessid ġejja mill-inverted word ta' dissent. Dissent tfisser meta ikollok żewġ opinjonijiet li mhux qed jaqblu fuq tema partikolari u rajni għalli dil-kelma taqbel għax flimkien qed jagħmlu dil-exhibition Tnessid. L-esibizzjoni għandna 5 xogħlijiet li huma differenti ħafna minn xulxin, għandna installazzjonijiet li jinkorporaw fihom stop motion animation, għandna skultura, għandna tpinġijiet li huma magħmulin b'materjali varji, oħrajn magħmulin minn charcoal, għandna l-element ukoll ta' collage, ukoll għandna performing arts u 3D printed sculpture. Jien il-proġett tiegħi jismu Mapping the Differences. Bażikament qed nuri perspettivi differenti tal-post fejn noqgħod jiena l-gżira, bat 12 landmark illi għan-nies tal-lokal u mhux tal-lokal raw li huwa importanti għalihom, u bat daw 12 landmarks u create photo collage tal-ritratti differenti magħmulin minn AI generated images, ritratti li tawn in-nies, ritratti li sibt online u ritratti wkoll ħadd jiena. Ritratti anki li huma renders ta' kif jixtiequ li l-proġett il-post jidher il qudiem. So hemm kollezzjoni ta' ritratti li jvarjaw ħafna u juru daw perspettivi differenti li n-nies għandhom fuq il-post. Rita huwa wieħed mill-ismijiet li ngħażilt għal wieħed mix-xogħlijiet. Pratikament Rita hija simbolu u tirrappreżenta lil persuni kollha li b'xi mod jew ieħor għandhom problemi mentali. Għal ammont ta' snin fil-passat kont naħdem ma' aġenzija li kienet tikcaterja għal persuni li jbatu b'saħħa mentali u din l-esperjenza ġabitni konxja ta' kemm fir-realtà ta' stigma lejn nies li għandhom problemi mentali. Il-proġett tiegħi jismu Ariadne Thread. Is-suġġett tal-exhibition tiegħi huwa fuq it-telfa ta' xi ħadd li huwa għażiż. Għal nies oħra tista' tkun telfa ta' ħafna aktar affarijiet. Il-proġett huwa spazju fejn il-memorji tiegħi ta' din il-persuna jiġu flimkien, jingħaqdu u jien qed nurihom lin-nies. Issa minħabba l-installation tiegħi jien għamilta b'mod interattiv, fl-istess ħin meta n-nies jiġu jinterattjaw fl-installation qed nikkrea memorji ġodda. Allura jiswot hemm dik il-ħajja ta' din it-telfa għadha preżenti llum magħna. Jiena bħala Marvik u bħala artista dejjem kelli l-kurjużità tal-oġġetti. Allura fil-proġett tiegħi ddeċidejt li nuża affarijiet ta' kuljum, oġġetti ta' kuljum illi huma ta' simbolu għalija. Fl-installation tiegħi hemm siġġu qadim li għalija jirrippreżenta it-telfa li m'għadix magħna. It-telefon huwa parti minn konverzazzjonijiet li kien ikolli ma' din il-persuna u forsi jekk trid tista' tħalli xi memorja jew xi nota jew xi ħsieb minn tiegħek ħalli ikollu il-futur dak il-ħsieb imbagħad. Għażilt li nagħmel dan il-masters għaliex wara li għamilt 10 snin wieqfa pratikament mill-istudji tiegħi. Kelli bżonn challenge ġdida, so għażilt li nagħmel dan il-masters biex iservi bħala challenge sija b'mod personali sija b'mod artistiku. Matul dawn is-sentejn nista' ngħid li kien kors intensiv ħafna, huwa kors impenjattiv, però huwa wieħed li joħloqlok challenge. Tnessid exhibition qiegħda ssir spazju kreattiv, fetħet fit-2 ta' Ġunju ħadd tagħlaq fit-2 ta' Lulju.